Pajjiżna qed jibki vittma oħra li mietet b'kawża tal-COVID-19 dan kif sfortunatament tul il-ġurnata ta' tlieta tħabbret il-mewt ta' anzjana bl-ammont ta' vittmi f'pajjiżna issa tela għal 34. Il-vittma hija mara ta' 79 sena li kienet ittestjat negattiva għal COVID fis-26 ta' Settembru meta saru testijiet ta' rutina. L-anzjana mietet jumejn wara it-28 ta' Settembru u swab test li sar wara mewta ikkonferma li kienet pożittiva għal COVID-19. Fl-aħħar 11 jum f'Malta kellna 17 il-mewta b'kaġun tal-COVID, imwiet li kienu tista' tgħid kollha persuni avvanzati fl-età, residenti f'diversi djar tal-anzjani bħalma kienet propju din l-aħħar vittma. Rata ta' mwiet f'pajjiżna li s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmi Gawċi deskriviet bħala inkwetanti hija t-tielet l-ogħla fl-Ewropa per capita. Apparti l-fatalità li tħabbret it-tlieta fl-aħħar sigħat pajjiżna reġistra wkoll 29 każ ġdid ta' COVID-19 bil-każijiet attivi niżlu għal 523 wara li 85 fiequ minn dan il-virus. Pajjiżna sa issa kellu total ta' 3244 każ fil-waqt li t-total ta' persuni li fiequ mill-COVID huwa ta' 2484. Il-każi ġodda rrappurtati t-tlieta għadhom qed jiġu investigati. Intant mill-każi ta' 2 instab li 7 kienu kuntatt dirett ta' każi pożittivi. Każ wieħed mill-klaster ta' Dar San Giuseppe, żewġ każijiet importati, żewġ każijiet li kienu kuntatt ta' persuna pożittiva li marru għax-xogħol, każ ieħor mill-klaster ta' Paġevil u każ wieħed relatat ma' avveniment soċjali. Mill-ġdid kien hemm qatt ta' każijiet sporadiċi ta' persuni li mhux magħruf minn fejn ħadu il-virus.